55,27 metri. Andrew Ferrugia e il consorte. Bravo! Il-vjaġġ ta' din il-ferrovija ta' ċikkulata beda lejla ħar ta' Settembru li għadda u intem għax tlestiet fil-bidu ta' Jannar. Kollha magħmula minn din iċ-ċikkulata. Dawn huma biċċiet ta' ċikkulata Belġjana mill-Lifjen b'kollox 3 tunellati. Lettur Master Chocolatier tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi Andrew Ferrugia jaf is-sena ilu 45 sena fija u issa reġa' kiser ir-rekord tiegħu stess bl-itwal ferrovija ta' ċikkulata li daħlet fil-Guinness Book of World Records. Soddisfazzjon mhux għalija biss għall-istitut li jiena nappartjeni l-ITS għall-management li tani is-support kollu għax ovvjament minna dan is-support ma għazbis noħlom li nagħmel dal-affarijiet. L-ewwel parti tal-ferrovija mbniet fl-ITS wara x-xogħol kompla f'Bergamo l-Italja u kif tlestiet il-ferrovija ġiet trasportata lejn Palazzo Lombardija f'Milan. Kollegi lecturers mill-Pastry Department u studenti tal-ITS ġejna 4 żjarat hawnhekk ġimgħa kull darba biex ħdimna dan il-train ġewwa post partikolari ġie sponsorjati minn Aurora Minetti u bdejna nibnu il-ferrovija hawnhekk. Dan il-rekord ovvjament ipoġġi l-ITS fuq skala mondjali. Aħna l-ITS ilna snin issa naħdmu fuq l-internationalization strategy tagħna. Ovvjament events bħal daw kif stajtu taraw media mill-pajjiżi kollha se tagħti viżibilità lill-ITS u jiena ngħid ukoll il-pajjiżna. L-aspett filantropiku ma tħallix barra l-fondi miġbura mill-beħ ta' biċċiet ta' ċikkulata se jmorru għal St. Michael Hospice ta' Malta u l-Assoċjazzjoni Kure Paljattive ta' Bergamo. Qed inwessaw iżjed il-qoddim li l-Corporate Social Responsibility il-viżjoni tagħha illi l-istudenti intellawhom karattru li jgħinu, jaħsbu f'ħaddieħor, jaħsbu f'terzi, mhux ġast fihom innifishom huwa importanti. Il-vjaġġ tal-ferrovija tissokta fl-ajruport ta' Bergamo, hemmhekk tibqa' l-wieri tul 3 ġimgħat fejn eluf mistennija jgħaddu minn dan l-ajruport fi triqithom lejn il-logħob Olimpiku tax-xitwa li se jsiru f'Milano Cortina.